Qed jiġi żviluppat chatbot ta' konverzazzjoni bil-Malti biex jintuża fis-setturi bankarji, finanzjarji, tal-investimenti u l-assigurazzjoni permezz ta' kollaborazzjoni internazzjonali b'uffiċini fil-Gozo Innovation Hub. Dan il-proġett bl-użu tal-intelligenza artifiċjali se jara chatbot avvanzat li jikkomunika mal-klijenti bil-Malti. Il-lingwa Maltija se tkun l-ewwel waħda f'dan il-proġett bl-isem ta' The New Era of Chatbot li qed jirċievi l-appoġġ mill-Malta Enterprise. Dan il-proġett li ammont għal 3 miljun euro jirrappreżenta kollaborazzjoni strateġika bejn Cartesio Limited u l-Università ta' Malta bisħubija mal-AI u iCloud Technology Enablers Nuvla International. Il-Ministru Mirjam Dalli elenkata l-importanza ta' ekonomija bbażata fuq l-arfin. U din hija l-viżjoni tagħna għall-ekonomija tal-pajjiż. Irridu ekonomija li hija bbażata fuq l-arfin fejn nagħtu importanza qawwija lill-sostenibilità ambjentali u lill-diġitalizzazzjoni. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri stqar li din il-kumpanija bbażata f'Għawdex timxi id fit mal-istrateġija tal-Gvern biex aktar kumpaniji fil-qasam ta' riċerka u l-innovazzjoni jimirħu f'Għawdex. Lanċajna l-ewwel chatbot bil-Malti maħduma hawnhekk propju bbażata wkoll minn ġewwa l-Gżira ta' Għawdex. U din hija xi ħaġa importanti ferm, xi ħaġa wkoll li tmur par passu anke mal-istrateġija li ngħidha l-Gvern, il-viżjoni għal Għawdex. Id-direttur ta' Nuvla International esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-esplorazzjoni ta' opportunitajiet ġodda f'dan il-qasam fil-waqt li Francesca Caruso, direttur ta' Cartesio Limited, kelmet dwar is-sħubija bejn is-settur pubbliku u privat f'Malta. Minnaħa tagħha Claudia Borch, lettura tal-AI fl-Università ta' Malta, tkellmet dwar kif dan il-proġett jipprovdi pjattaforma tajba biex turi x-xogħol f'dan il-qasam.